Alfred Buttigieg, grazzi ħafna tal-ħin tiegħek. Kien ħansaqsik mill-ewwel insertajt naqra kurjuża għalfejn qed issir din l-interrogazzjoni. L-interrogazzjoni l-għonet ħaddit li 4 snin minn ħajti biex l-estejta. Isa. Għax tant sibta diffiċli li nsib il-formula biex taħdem li ħaddit li ħafna żmien. L-interrogazzjoni tibda biqtil. Til li forsi niftakruh u il-protagonisti f'dan għandek 2 minn nies, 2 nisa li huma lovers aw maħbubin. Sewwa. U waħda minnhom kienet involuta jew forsi mhux taqsek involuta fi qtil. U l-oħra hija l-maħbuba tagħha li qed tfittex il-verità. Li hemm interessanti fid-dram huwa li they reenact il-kelma Maltija qatt ma stajt insib x'inhi. Din l-interrogazzjoni li saret snin qabel u jagħmluha bħala kull ġimgħa jagħmluha id-dar fil-privatezza tagħhom and they reenacted. All right? Bl-idea li għandek karattru minnhom Martina li fid-dram kienet għamlita Clara Juice u il-karattru liħor maħbuba tagħha Stephanie li fil-dram kienet ħadmita Angel Gallia. U they reenact dan l-interrogazzjoni kull darba u naturalment joħorġu affarijiet ġodda u hekk. U li hemm interessanti wkoll li they switch roles. Jiġifieri kultant is-supretendent tagħmilha dik li kienet involuta, ħanejdu hekk fil-qtil propja, u kultant tagħmilha l-oħra. U interessanti wkoll li jaqilbu mill-interrogazzjoni għar-relazzjoni ta' bejniethom. So dik kienet daqsxejn diffiċli biex tinkiteb li ma toħloqx konfużjoni ħanejdu hekk. Imma fortunatament id-direttriċi jew direttur li jenna bela għamlet biċċa xogħol vera tajba u irnexxiela tagħmel dram vera tajjeb. Qed insemmu daw iż-żewġ karattri, ma nafx hemmx karattri oħra li jżejnu il-dram mbagħad. Din hija two-hander. U għalhekk kien challenge ieħor għalija qatt ma ktib two-hander dejjem kelli fid-drammi l-oħra jien kelli 6 drammi sħaħ propja għaw full-length plays. Dik kienet l-interrogazzjoni kienet il-5 waħda. U fid-drammi dejjem joqsu ħafna drabi l-ammontat turi f'kull dram. Dik kienet two-hander, daw 2 minn nies biss, daw iż-żewġ maħbubin tul id-dram kollu. Din qed issemmija bħala sfida l-fatt li għandek żewġ karattri u inti għadli li domt 4 snin sħaħ taħdem fuq da dram. Domt 4 snin, on and off. Kultant tkun ħanaqta qalbi għax ma nibdiex inġiba kif irrid jien u jien jekk ma nkun sodisfatt 100% ma ntellaħħiex. Semmejt li drammi oħra li diġà ħdemt fuqhom għalfejn drammi. Fil-fatt l-ewwel biċċa xogħol li ppubblikajt kienet ħrafa għat-tfal u akbar, iktar akbar. Kien jisimha Gezzu u kienet ħrafa dwar Brimba li kien ktieb existentialist immens. Fl-istess żmien tellajt 3 drammi fil-1981, 3 drammi osra. U dik kienet il-bidu tiegħi fejtlu drammi. U mbagħad għamilt ir-rewwixta ta' Assisi li telat fl-1985. Mbagħad kien hemm waqfa ta' 23 sena. Kulħadd jgħidli għalfejn mhux qed tikteb għax ir-rewwixta kienet suċċess kbir. Imbagħad bdejt permettin nitla' u mbagħad dwar menopawżi minorenni u mutura high speed kull 4 snin telat waħda mbagħad. Mbagħad mela hawn xi manikomju li hija l-favorita tiegħi. Mbagħad l-interrogazzjoni u dis-sena tellajt ksirt il-pattern għax wara 3 snin. L-arrest ta' Danny Weed li wkoll hija bbażata fuq
Daniel Holmes li kien ġie arrestat fuq. Ekku, ħadd pjaċir li rnexxielek tidentifika l-favorit, ix-xogħol favorit. X'kien għax is-soltu ġieli anke meta nsaqsi dak li jkun jgħid ismu ma nistax nagħżel. Le, huwa favorit tiegħi by far għax huwa ambjentat ġo sala fejn kienet ommi for recovering u hekk. U dis-sala kien fiha 4 karattri, inkluż ommi, li kienu karattri tal-ġen, ġifieri ix-xewqa ta' kull awtur li jsib 4 karattri qegħdin miegħek, allura kull meta kont imur nara kont nieħu noti u xi jgħidu għax kienu vera karattri colorful. U nnexxieli noħroġ dan id-dram. Ejja mmorru lura l-interrogazzjoni għaliex inti spjegajt li l-qafas tajjeb ħafna, imma kien hemm xi messaġġ partikolari forsi li xtaqt tgħaddi? Ħankun daqsxejn blant. Ma tantx nemmen bil-messaġġi, dawk iħallihom għall-omeliji ta' nhar ta' ħadd tal. Blunt understatement hawnhekk. Għax inti meta tikteb letteratura mhijiex qiegħda hemmhekk biex tagħti messaġġi, imma jekk hemm messaġġ li ħareġ mid-dramm u forsi kien intenzjonat, hija l-idea ta' negozjanti u żviluppaturi kbar li jkollhom konnessjonijiet mal-politikanti u mal-pulizija li jirnexxilhom bl-intervent tagħhom jitfgħu kollox taħt it-tapit. Jiġifieri dawn affarijiet li dejjem kienu jsiru u għadhom isiru sal-lum. Jiġifieri hekk hemm messaġġ li kelli noħroġ mid-dramm huwa dak. Ftit iktar kmieni semmejt li l-4 karattri li kienu għoġbuk li inti xkont tieħu letteralment in-noti fuqhom. X'tixrob f'karattru l-ewwel inti, forsi dik il-ħaġa li vera tolqtok f'karattru? Id-drammi tiegħi varjaw. L-ewwel drammi tiegħi kienu iktar fuq idejat. L-ewwel dramm tiegħi rewwixta kien iktar politiku u kien qabel iż-żmien ma li konna dejjem minnu fi żmien li telat. L-aħħar 3 drammi tiegħi iffokajt ħafna iżjed fuq il-karattri. Karattri trid tosserva, jiġifieri pereżempju dwar menopawżi minorenni u mutura high speed hija mibnija ħafna fuq osservazzjoni tiegħi tal-imġiba ta' ċertu nies. Għadni niftakar wieħed kellu tatu hawnhekk. Imma kienet impressjonatni u daħħalta fid-dramm. Jiġifieri karattri tihom importanza ħafna fl-aħħar drammi tiegħi. L-interrogazzjoni rebaħ il-Premju Nazzjonali għal-Ktieb. Xi tfisser għalik dil biċċa tax-xogħol? Tfisser ħafna, nħossni onorat li rbaħtu, ma kienx l-ewwel submission tiegħi, jiġifieri għax il-kodba tiegħi kollha, id-drammi tiegħi huma kollha pubblikati. Il-maġġoranza tagħhom huma pubblikati minn Klabb Kodba Maltin. Dan huwa eċċezzjoni, dan ppubblikat minn Teatru Malta. Ifisser ħafna lija, jiġifieri ħassejtni kuntent li rnexxieli fl-aħħar nerbaħ il-premju. Miegħek b'mod partikolari tkellimna ħafna fuq id-drammi, għal dawk forsi li jixtiequ jimirħu fejn tidħol kemm kitba u teatru forsi anke jiktbu xi dramm. Il-parir tiegħek? Ħanejdlu, il-kitba hija bħal meta titgħallem strument. Jekk ma tipprattikax kuljum ma tasalx. Jiġifieri ma tistax jekk titlaqa' titilqek. Jiġifieri għaw ħafna min jaħseb li l-kitba hija ispirazzjoni. Ispirazzjoni hija 5% tax-xogħol. Ħafna mix-xogħol huwa donkey work, taħdem sigħat sħaħ, tqatta, tarġa' tibda. Niftakar meta kont qed nikteb Gezzu, kien ħadli sentej sħaħ ġieli nikteb u kont dak iż-żmien nikteb iktar b'mod regolari. Ġieli nexxiek tikteb sentenza, ġieli ma jnexxiek tikteb xejn, ġieli paragrafu. Tarġa' tirreveti, jiena nemmen ħafna fir-reviżjoni u tarġa' taraħu kollox dejjem tibqa' ssib. Li kelli tajjeb l-interrogazzjoni kienet li għamilt public reading għal grupp żgħir. Allura dik ittik ħafna insight kif jaraw ħadd ieħor biex tgħinek tirrevedi x-xogħol qabel jittella. U dik l-ewwel darba li għamilta kienet fl-interrogazzjoni, jiġifieri ħadmet ħafna.
Proset mill-ġdid u grazzi ħafna tal-ħin tiegħek, grazzi.